Esempio, Marika semmit kif sena innaqs 40 kilo, innaqs 40 kilo. Allura ġili kun hawn nies illi flok jieħdu l-option li ħadet Marika tal-eżerċizzju, nisimgħu dawl ħafna operazzjonijiet. Kif tarawha intom? Is it an easy way out? Jew hija riżort tal-aħħar Kont ħanamilha. Jiġifieri inti kont qed tikkunsidra Jiena kont qed nikkunsidra li nagħmilha. U bebda mod ma niġġudika minn għamilha, I mean, mhijiex quick fix l-operazzjoni. Ara min jaħseb li l-operazzjoni hija quick fix. L-ewwel net x'inhi operazzjoni u t-tieni net. Jiena qas nimmaġinani namna la smajt mir-raġel tiegħi li qalli ma tarax, però kont qed nikkunsidra. Raġel tiegħek huwa tabib. Ija, huwa konsulent u mna la smajt minnu. Jiena rrid nagħmilha b'saħħa, kien ħadni l-appuntament, pero kien qalli, all right, ħanieħdok imma trid tibda tieħu is-psychological sessions. U ħadem l-affarijiet li qalt li inti lesta illi meta tmur tiekol tkun mal-familja u ma' sħabek tibda tieħu ikel likwidat, lesta li all right tonqos ħafna kilos jibda jaħfiflek xarek u d-dwiefer, I mean, Marelli, I mean, definitely no. U għet, alright, għet le, mill xan ikkonsidra. ħaġa importanti hija di li jiena l-inqas tallimt. Insemmu dieta, di l-kelma dieta taf kemm iddejjaqni jiena. Lex dieta, hija lifestyle. Jien ma nagħmilx dieti, jiena nikol minn kollox. Mhux hekk imma ħafna jaħsbu. Mhux hekk. Tajba qatolx. Le, dieta, bit-Taljan jgħidu la dieta ingrassa. Dieta differenti. Eżatt. Mhux hekk? Eżattament. Dieta li tħaxxen. Nessini x'kont ħanet. Kont qed fuq tal-operazzjoni. Le, dik orrajt, ġifieri kont ħanamilha, però vera proud li ma miltix. Dejk il-kelma dieta. Però qabel ma kisra kif ħawaltuni. Deċidejt li ma nagħmilx id-dieta u deċidejt illi nimxi b'mod iktar naturali. Bebda mod nerġa' ngħid ma qed niġġudika l min għamilha, anzi vera nammira l-kuraġġ għax hija operazzjoni kbira ħafna. Però jiena ma rridx nagħmilha wara li indunajt illi mhix il-lifestyle li jiena rrid. Jiena kan iltaqa' ma' ħuti mal-familja tiegħi ma' sħabi jiena rrid niekol ikel tajjeb. Għaliex għandi mmur għal xi ħaġa likwidata jew inġib li kelmi għaj fil-basket ma tarax jiena dik għalija mhix ħajja. U qed semmejt il-kelma dieta, hija lifestyle. Għax ħafna nies forsi jaħsbu li dieta hija illi trid ma tikolx dik, ma tikolx hekk, trid tikol ftit, trid tikol bil-ħin. Hija lifestyle. Titqassam mhux hekk. Għax meta inti tħares li ħasra dil ħaġa b'dal mod li hija lifestyle. Ġifieri kiena qed nagħmel dieta ma sax nieħu ħel, ma sax nieħu ħobs, jiena ħellu nieħu u nieħu ħobs. Imma nieħdu bil-qies